Imma kien hemm esperjenzi oħra, pereżempju ġew dar palazz partikolari ġol Birgu, fejn l-ispirti li hemm ġew huma ħżiena, huma kattivi, huma malizzjużi. U ġieli kont ximkien qed nitkellem u jkolli n-nies mit-turtija jgħidu li darba ħareġ toqgħodx taħt dik it-tieqa. Tkunx titkellimx hemmhekk u darba ħareġ ritratt. Ħadu ritratt xina ninkoraġġi n-nies li jieħdu ritratti. Mhux biex kif taqbattajt għalija biex waqt li qed nitkellem jieħdu ritratti, imma għax kultant aħna ma narawx kollox bajnejna, ġifieri hemm xi ħaġa li without our naked eye jekk ma tistax taqbadha, imma ċertu apparat bħal voice recording għandek il-fotografija ċertu apparat joħroġ. Infrared tużaw, infrared. Jiena ma nużax apparat jiena jmur jien kif jien u nitkellem. Imma min jieħu ritratti, ġili kelli per eżempju esperjenzi fil-bidu meta l-mobiles kienu ikbar, il-battery taqa' tinxtorob f'ċertu postijiet, tajtin kif spiċċajt bla battery. Dal-aħħar ma dix tagħmilha daqshekk. Kun hemm bjar u hekk taħt fejn tkunu meta taqa' l-battery. Iva, dal-post partikolari iva. Ma nafx x'kombinazzjoni jew għandix taqsam mal-ilma. Le, just niċċekkja. Għax da jiena niġbor kollox kollettivament. Kien hemm bir. Ikun hemm key points, fimt fejn tara hekk jista' jkun dik le jew dik rajt, fimt. Però hemm dar partikolari fejn darba ħadu dar ritratt tiegħi u der wiċċ. U dar wiċċ hemm min jgħid forsi jiena ħsibt lill-qasrija. Kien hemm qasri planter fit-triq u ma tafx inti l-moħħ it looks for faces xi kultant. Inti tibda tajt imma ma kull min raħ dar ritratt, isu kulħadd qal li dak huwa evil spirit. Le, hemm xi ħaġa warajk on my shoulder hekk. U dan huwa fejn bieb ta' dar illi din id-dar għandha naqas żventura kif tajt. Dejjem tinbih mi persuna għall-oħra tibqa' tinbih u kull min jixtriha jidħol f'xi forma ta' disgrazzja. In-nies li jaħdmu fiha iweġġaw xi kultant neighbors jisimgħu affarijiet story ġej minn ġodin id-dar. Dar magħluqa ġifieri qatt ma dħalt fiha l-uniku mod kif qattrajta kienet f'ritratti ta' dawn l-aġenti meta jitfgħu għall-beħ. U l-prezz dejjem jola. Kieku jiena dik id-dar tiegħi nirriklama fil-fatt bħala haunted location u forsi għaw il-suq għalija. Ma dal-aħħar qisu qed nemmen iżjed fih dan il-curse ta' din id-dar. L-ewwel nies għal mijiet ta' snin isu n-nies li jidħlu fiha jkunu jridu relocation bħala xi ħaġa storika. Kien hemm dokument illi fejn kien hemm sorijiet din kienet l-ewwel skola tal-bniet f'Malta. U dawn is-sorijiet li kienu jgħidu ħsieb dan il-palazz kienu jaraw abbati jinħaraq. U dan l-abbati jinħaraq spiċċa żventura għax kien hemm xi konfoffa, xi forsi relatives li riedu din id-dar, dan kien sejjiret minn din it-tija li kellha ħafna flus u kien favorit tagħha u jgħidu illi daħal raġel fin-nofs f'tiem ma fejn kien jgħat abbati kien għadu żagħżugħ dan il-ġuvni u qatluh ħarqu ħaj ġol-forn ta' din id-dar. Dallu, għax qabel kien ikollhom il-frank bar. Ħarqu ħaj, allura dak li qed jaraw, dak li jidher bħala dan il-ġuvnott qed jinħaraq kien il-vittma. Imma l-ispirti li hemm li huma negattivi, immaġna li kienu dawk li qatluh, li daw ma naħsibx li sabu paċijin, u dejjem jiġri xi ħaġa f'din id-dar, isu ma ssibx lak. Dal-aħħar ħada Taljan xtra, irrinova, irnexxielu. Jiena kont sorpriża kif irnexxielu jala x-xogħol kollu għax fil-passat ħadd ma rnexxielu jasal sem. U smajt ħafna stejjer along the way minn nies fil-pjazza tal-Birgu jkun hemm pereżempju naf xi ħadd in-nepoti tiegħu kien jgħix fiha, kienu jsibu tarbija tibki wara l-bieb, kienu jsibu ħafna affarijiet strambi, affarijiet paranormali li jiġru ġodin id-dar. Dawk is-sorijiet li talbu għal transfer biex joħorġu minn hemm tawulhom it-transfer u kienu tawhom skola oħra ġo Bormla. Imma matul iż-żmien tafx kif bittinkera bi ftit flus fi żmien wara l-gwerra u bdew jikru, insomma, biex ma ntawwa għaliex din id-dar illum il-ġurnata restawrata. Imma min irrestawra ġimgħa qabel il-launch miet.
Ġifiri, iktar u iktar ġejt nemmen jien li xi ħaġa d-dejja sew hemm ġew